Fit-18 ta' Awwissu tal-1922 mit-sena ilu, il-Parlament Malti ftit xhur wara l-ftuħ tiegħu għadda liġi li timmarka it-8 ta' Settembru, jiġifieri jum il-Vittorja, issir festa nazzjonali. Dwar dan il-jum storiku fl-istorja ta' pajjiżna, din il-Kamra tal-Aħbarijiet tkellmet mal-istoriku Mario Coleiro u semma kif dan il-jum jirrimarka tliet ġrajiet importanti sabiex pajjiżna sar nazzjon. L-akbar ġrajja importanti tkun dik tal-assedju l-kbir fl-1565. Iktar wieħed importanti u ovvjament l-assedju l-kbir. L-assedju l-kbir kien importanti mhux għal Malta biss, anke għall-Ewropa nfisax. Ir-rebħa tal-assedju l-kbir li saret fit-8 ta' Settembru kienet l-ewwel pass ħanajdu hekk biex waqfet l-avvanzata tal-Imperu Ottoman fuq l-Ewropa Nisranija. It-tieni ġrajja hija dak li ġara fit-8 ta' Settembru tal-1800 fi żmien l-imblokk tal-Franċiżi. Kien dakinhar ta' 8 ta' Settembru meta l-Franċiżi ċedew u daħlu l-Maltin lura ma' Alexander Bol fil-Belt Valletta. Ġifieri kienet konkwista il-Franċiżi nafu li kienu mblukkati fil-Belt u kienet rebħa li l-poplu Malti reġa' daħal fil-Belt Valletta. It-tielet ġrajja li titfakkar f'dan il-jum ġrat fit-tieni Gwerra Dinjija meta t-Taljani ċedew mill-gwerra. Fit-tieni Gwerra Dinjija mbagħad fit-8 ta' Settembru propju waqt il-purċissjoni tal-Marija Bambina ġewwa l-Isla, minn fuq il-fregat Ingliżi tħabbar li l-Italja kienet ċediet. U dak kien ifisser it-tmiem tal-gwerra għal Malta, x'Malta kienet qed tiġi attakkata mill-Italja, mill-Ġermaniżi u t-Taljani kienu qed jattakkaw il-Malta x'kienet viċin, u appuntu malli l-Italja ċediet awtomatikament is-saram tal-attakki tal-gwerra li kien l-iktar ħaġa li tikit lil-Maltin u lil-Malta kien spiċċa darba l-dejjem. It-8 ta' Settembru saret l-ewwel festa nazzjonali ddikjarata mill-Parlament Malti responsabbli wara segwew 4 festi nazzjonali li huma s-7 Ġunju, l-Indipendenza, ir-Repubblika u l-Ħelsien.